ħalli jkun jagħtihu id-dettalji tagħha fil-waqt li jiena ġejt mar-raġel tal-Arusa. Wieħed minnhom. Wieħed minnhom, għax dil-Arusa kienet imqarba kif rajna insomma. Justin Farrugia minn Sharpshoot Media, il-kreaturi tal-teledram suċċess l-Arusa illi ħallejtna b'ħafna kurzita, ġifieri din l-imbirka Arusa u x'ġara u ma ġarax. Sissa nafu ħafna, imma mbagħad tibda tindota li ma taf xejn. Wieħed qed irid jara. Skedd oħra se jiġri. Ma nistax ngħidlek eżattament se jiġri. Però tinsix li l-ġeneru jitlob illi ħallek dik il-kurjużità inkella titlef parti mill-gost tiegħu. Naqblu, naqblu. Meta ħlomtu bl-Arusa, kellkom f'moħħkom dan it-tip ta' suċċess jew le ġest? Ħa ngħidlek kull ħaġa li niġu biex nagħmlu aħna jiena u l-kollega tiegħi li nixtieq insellem minnha u Steven Dalli dejjem nippruvaw ngħidu mela issa wasalna saw ħanippruvaw nerġgħu mmorru iktar il fuq. Ovvjament l-ewwel wejt jaqa' fuq l-iskrittriċi Audrey Brinca Dalli li ma jkollix kif naqbad ngħid ma nagħmlulix xogħla faċli fis-sens nitolbu aħna ħafna drabi biex toħroġ b'xi kunċetti li temmen li għandha xi stejjer qed iberrnu f'moħħha jekk taħsibx li jistgħu jkunu f'serje, tipproponihom nambat minn nambat naraw li mliktar naħsbu li jagħmel l-iktar sens jew l-iktar li għax aħna nimxu ħafna bil-passjoni li x-xogħol tagħna jattirana biex nirrakkuntaw l-istorja tagħha. L-aħwa ġifieri l-episodji jitilqhom il-punt ta' x'għandha f'moħħha l-iskrittriċi. Ekku. Imbagħad intom terġgħu narblu daqs li hemm u m'hemmx. L-aħwa. Żgur. U toħlaq ta' oħra, nasumi. Jibda proċess, jibdew mbagħad once li nażlu, jibdew proċess intensivi ta' produzzjoni u proċessi kreattivi illi ovvjament nibqgħu nġorru ma' għal sentej. Laħwa, laħwa. Il-cast ukoll fih proċess twil biex tagħżel lil min ha jidher biċ-Charlie. Dak huwa wieħed mill-isbaħ proċessi. Vera? Ekku. Mela għaliex inti tibda tiltaqa' mal-atturi, tipprova toħroġ l-aħjar tal-attur, wieħed mill-proċessi tal-auditions, dak ikun lantana aħna, kuna qed nippruvaw noħorġu l-aħjar mill-atturi skont il-karattri li qegħdin naraw fihom. Llum il-ġurnata nassigurak illi hawn talent inkredibbli titfixkel fejn għandek tagħżel, l-acting nemmen li qiegħed fuq livell ieħor, inkluż ma' ħafna affarijiet oħra. Mbagħad meta tibda tara l-karattri waħedhom jibdew awtomatikament isibu il-niċċa tagħhom fil-qafas tal-istorja, l-karattru, tibda tara l-maġija tiġri mbagħad, hija dik l-spark li ttik biex tkompli. Hemm lokal atturi ġodda fl-episodi li ġejjin? Dejjem. Issa llum il-ġurnata drajna l-mod kif tikteb Audrey hemm iddaħħal karattri ġodda u fit-tieni staġun ta' din is-sensiela ħankunu qegħdin naraw karattri ġodda kważi sa mill-bidu. Li diġa għalaqtu minn huma? Li hemm riċerka sabiħa għaddejja. Iġifieri għadkom riċerka sabiħa. Għadkom mhux deċiżi minn huma l-atturi. Le, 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 le. Meta tibdew filming allura? Tifhimni, meta niġu biex nipproponu l-programm is-sensiela minn qabel jibda l-ewwel staġun, inkunu għandna dejjem minn April biex joħroġ għall-Ottubru u ġili anke qabel. F'dan il-każ din is-sena peress li qegħdin in between l-ewwel staġun u t-tieni wieħed, ħankunu bdejna tikka żgħira tard, imma ovvjament l-iskripts qegħdin jinħmew b'ritmu maġġel u m'aħniex inkwitat fis-sens issa nibdew. Imbagħad once li nibdew fil-verità, il-bambin jaf meta nerġgħu naraw daqsxejn holiday jew daqsxejn morru nomu dik il-naqraw. Xtaqt li xtaqtek ma tiġix idek fidek jiena, xtaqtek tiġi hawnhekk u ġibilna filmati ta' behind the scenes ukoll għax fil-fatt qed naraw jekk hawn. Kieku qegħdin fil-proċess li bdejna niffilmjaw kienet tkun pjaċir kbir tagħna aħna fil-verità. Għax naf kemm in-nies ikunu kurjużi. Ma tantx inħobbu naħbu mill-entużjażmu li jkun hemm on set. Għandna tim vera inkredibbli il-sinerġija li jkun hemm on-set hija sabaħa ħafna u ħafna drabi u min isegwina fuq Facebook kun jista' eventwalment jibda jara kif naħdmu jibdew jaraw ix-xalar li konna magħna on-set. Ukoll. Ekku, żgur ħin kollu. Meta tibdew tiffilmjaw issa? Dal-waqt, dal-waqt, fl-ulju qegħdin issettjati u ggerjati. Għad ħsibtu li forsi tistgħu tagħżlu xi ġranet fejn in-nies jistgħu jiġu jarawkom tiffilmjaw? Ħsibniha u anke nixtiequ nagħmlu xi kompetizzjonijiet interessanti flimkien man-nies li jogħġobhom jisponsorjaw fl-Arusa għaliex dawk huma n-nies li wara kollox ukoll jissostjenu
il-program, aħna manna l-ebda problema bija. Ġi għanna pjaċir kbir bin-nies li jiġu onset, anzi ġili anka kemm tfal li nħalluhom jidderieġu. Ukoll? Ikunu wara l-kamera unuruhom daqsxejn il-proċess kif jaħdem. Eħe, dik hija xi ħaġa li għandu gost ħafna nagħmlu għandna. Ħa nitkellmu fuq id-direzzjoni li taqa' fidejk u anka fidejn Steven. Meta tiġi biex tidderieġi? Min li ma' frame of mind titlaq? Ibda biex kif fatt aħna parti mill-fatt li qegħdin nagħmlu drama huwa dovut għall-imħabba li għandna li l-films. Sewwa. Meta tara skript u d-diemek u t-t-translate jaħ fuq vizual, kollok ċertu xeni li l-skript minnu nifsu jkun qed jgħinek biex tagħmilha dik il-ħaġa. Imma ħafna drabi inti trid tkun il-persuna li tiddiżinja fejn ħajkunu l-atturi kif ħajrrelataw ma' xulxin u kif viżwalment imbagħad ħa tagħmel sens għall-istorja. Jiġifieri ġieli jkun hemm ċertu lingwaġġ tal-film li aħna nużaw li nemmnu lilhom il-ġurnata n-nies femuh. Ġifieri jekk noqogħdu mmorru lura s-series li konna niddereġu aħna, Giselle, Evangelisti, Ċaqqufa, Strada Stretta u llum il-ġurnata La Rusa. Naħseb illi dik il-formula li dejjem konna qed naħdmu biha dejjem irfinajna naqra żgħir iktar u llum il-ġurnata naħseb illi it's widely accepted. U hija d-detta li ma lejn l-epoka, il-mod ta' kif isir l-acting, il-mod ta' kif ikun il-filming, x'inhu l-iktar firma tiegħek? Kollox ma kollox. Mela, kieku kellna nasru jiena u Steve li dar firma tagħna hija li b'xi mod jew ieħor insegwu dak li t-tim kollu li jkun qed jagħmel fl-Arusa jkun qiegħed jaħdem fuqu. Huwa again proċess diffiċli ħafna għaliex hemm ħafna affarijiet li laqas ikunu qatt ma jidhru fil-verità. Allura tittassigura li kull nukleu jkun qiegħed jagħmel il-parti tiegħu. Aħna fid-direzzjoni ovvjament u l-editing, għalkemm editing għandna tim ukoll għalih. Fid-direzzjoni parti mill-kontribut tagħna jkun illi letteralment dak illi qed taqra fl-iskript you rework it to suit the visuals. Jiġifieri bħal pereżempju aħna nsibu Arturo qiegħed fil-kamra u daħlet Bettina. Imma il-kif daħlet u l-għaliex trid tispjega u tirraġuna mal-attur qabel tarahom. Jiġifieri l-iskrittriċi tikteb dik is-sentenza. Pereżempju. Pereżempju, ħa noqgħod. Issa x'se jkun hemm fil-kamra u kif kienet il-kamra? Jew kif kien il-konfront. Dak huwa kollox f'idej id-direttur. U jekk daħlu xi ħarsu x'fajn xulxin, jew inkella jekk daħlu xi għallew rasu. Dak huwa l-bridge li jsir bejn l-attur u d-direttur imbagħad inti. Meta tagħmel ir-rehearsal jinħoloq isu ċertu ta' kompromess kif ħatwassal l-aħjar tal-istorja. Dak huwa parti mis-sabiħ tad-direzzjoni mbagħad li jkun hemm dialogu miftuħ bejn ħafna entitajiet kreattivi li jkunu onset għandek il-camera person li ħafna drabi tiftiehem miegħu il-mood u d-dawl kif seħħa x-xena, eżatt, u l-perspettiva li ħafna drabi x-xots nkunu pjanajnijom sintendi qabel un bat dialoga ma l-atturi tiħu r-rehearsal u tara kif tekstrektja l-ħjar ta' kulħadd. Which does sound easy, but it is never easy. 100%, bis se tissemmi tletem ħuħ. Differenti, ġifieri, apparti dawk li hemm qabel u dawk li jidħlu wara. Mill-atturi, mill-kast kollu ta' La Rusa, l-iktar attur li ħabbatkom? Le, minnu? Le, ma nix atturi li ħabtuna, il-mod kif naħdmu naħseb jiena u Steve. Nassigurak li huwa, mela, meta nidħlu fix-xogħol, insiru ħaġa oħra, ġifieri s-serjetà tidħol at any level. Meta niġu. Imma on set naffrontaw kollox b'vivaċità fejn jkun hemm problema nippruvaw ntaffuha qabel nibdew il-filming. Ġil-mindset tagħna huwa li nitfgħu lil kulħadd at ease biex ikun jista' jaħdem dik ix-xena. Tinsix li l-attur imbagħad iridu jiddiljaw mal-emozzjonijiet biex jipruvaw waslhom. U dik mhijiex dejjem faċli li tittihom l-ispazju u l-libertà li jagħmluha. Ġifieri meta qed tgħidilna, ġifieri meta ġieli rajna lil xi ħadd imdejja. Dan wara li jagħmilha. Ma nimmaġinax ħaj ħarġi tbissem. Le. Ġili tbissim, rġajna sibnija wara bikkja sfrenata. Ġifiri jekk pereżempju l-karattru kellu jew kella tibki, biex toħroġ minna it will take some time, imma mbagħad ġili nispiċċaw bit-tanni biex il-persun nerġgħu ndaħlu. Ifimni, tinstema' straordinarja fil-verità hija xi ħaġa li tiġri u tiġri ta' spiss. Fil-kastakom, għal-għal-għal-għal t-ġili f-ħajti. U bitċab ċip, ġiviri, għal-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 
it-tella dik l-emozjoni u tidera autentika li dik hija waħda mill-affarijiet li nippruvaw nafsu, għax inti ma jridx ikollok pjanta on screen. Mhux hekk. Irid ikollok bniedem uman li qed jittrażmetti. U again, il-problema li għandna Malta hija li uħut min-nies isimhom jippreċedi l-karattru li jkunu qegħdin jagħmlu biex tibqa' tiftakarhom li sem tagħhom. Eżatt. Imma meta mbagħad jirnexxilu l-attur jikkonvinċik illi mhuwiex il-bniedem imma l-karattru fl-istorja li qed jgħix il-ħajja tiegħu. Hemmhekk imbagħad hija xi ħaġa something to praise, ġifieri tkun achievement kbir. Kemm għall-attur, kemm għad-direttur, kemm għall-editur meta mbagħad iktar ikomplu jenfasizzaw dik l-emozzjoni, it's a very rigorous process. Fl-aħħar ftit ta' dan il-ħin li qed inqattgħu flimkien, tista' tgħidilna ftit forsi lejn fejn ħadd iġbed l-Arusa fit-tieni. Lela, dik ħallikom tistennew, ħallikom tistennew ukoll, ha qabel Ottubru ħajkun hemm ħin żgħar li ħajbdew joħorġu. Fi trailers ovvjament li ħankunu qegħdin naraw. Meta ħajkun l-ewwel trailer, jgħidin almenu ġasin. Għax ma titfana fuq Facebook għalxejn u noqogħdu nħarsu hekk kollha. Le, tidu tistennew u tiffollow jew. Hija parti mis-sabiħ l-istennija. Nemmnu aħna. Li nista' ngħid żgur li għal kull min ma rnexxilux jara l-Arusa, and this is news, l-Arusa ħajerġa' jibda jirrepetu l-episodji minn Lulju u jinġibt il-kartax vera ninsa. Mit-tnejn sal-ħamis fl-erba' ta' nofsinhar. Sewwa. Bis-sibt u l-ħadd jerġgħu jintwerew mbagħad fuq TVM2 fis-seba' u nofs ta' filgħodu. Għall-benefiċċju ta' dawk li jħobbu jqumu tard fil-weekend. Ma fis-sajf ma tantx. Eh, insomma. Ħa jitilgħu online ukoll TVM on demand biex ikunu jistgħu jfittxu. Ġara wkoll li issa li jiena u Steve qegħdin fit-tieni sensiela li qegħdin noħolqu bħala Sharpshoot Media, TVM tagħna wkoll il-lussu għalija li n-nies jkunu jistgħu jerġgħu jesperjenzaw l-istorja ta' strada stretta. Jiġifieri matul ix-xhur tas-sajf in-nies mit-tnejn sal-ħamis ritna l-karta. Nista' aħjar tiġbid għalejk. Mela, le, hija mill-żball. Issa Franza jgħot jgħabat miħaj. Imma dekka ximdorri u bledding inti. Ija, ija, ija. Mela, strada stretta ħajkun. Ma nkunx nista' jekk nkun jekk nieħu żball jkun għax-xata. Mela aħna qed ngħidu illi dan is-sajf li ġej għandek strada stretta u anki l-Arusa. Dawn iż-żewġ sensiliet separati minn xulxin, però warajhom hemm l-istess moħħ. Jo aħjar li mħuħ. Min jinniprofa ngħid moħħ b'ħafna ċello li ġo fih. Ħafna, ħafna, ħafna. Dawn ħajkun qed jintwerew b'dan il-mod. Mela, strada stretta. Strada stretta mit-tnejn sal-ħamis fl-erba' ta' nofsinhar. Iva. U mbagħad il-ħadd fuq TVM2 missjal quddiem jerġgħu jintwerew dawk li jkunu ntwerew matul il-ġimgħa. Proset. L-Arusa kull nhar ta' ġimgħa fit-tlieta ta' nofsinhar, żewġ episodji wara xulxin. U dawn ikunu jistgħu jerġgħu jarawhom is-sibt u l-ħadd fil-ħodu fis-seba' u nofs ta' fil-ħodu. Sewwa. U ħajtilgħu wkoll on demand. Jiġifieri tnejn, tlieta, l-erba', il-ħamis strada stretta. Ekku. U mbagħad il-ġimgħa l-Arusa. Eżatt, u l-ġimgħa l-Arusa. Tajjeb. Ġibta tajba. Fl-aħħar. Fiftit editing għamilniha tajba. Grazzi ħafna lilek, Justin, tal-li. Grazzi ħafna lilek tal-istidina. Tal-li mux biss ġejt hawnhekk twaslilna din l-aħbar li għal-ħafna nies jieħdu pjaċir biha, però tal-li toħolqu dawn l-idejat sbieħ, illi sinċerament ngħidilkom huma kważi imprezzabbli, ġifieri jiena li tagħmlu intom fid-drama taf għax kemm il-darba ddiskutejnija, jien li tagħmlu intom fid-drama huwa wisq. Ġifieri għax mhuwiex apprezzat daqstant f'pajjiżna, ġifieri s-salarju illi hemm warajh, il-xogħol illi tiddedikaw intom, il-fatt illi tinfatmu minn mal-familji tagħkom. Rewarding ħafna il-rispons li jkollna tan-nies. Dik it-tina ħafna fuel biex inkomplu nagħmlu dak li qed nagħmlu. Dik vera, però mbagħad mill-popolarità biss ma tikolx. Ġifieri dik tal-limta jiena. Grazzi ħafna lilek Justin, nawguralkom li tkomplu ikolkom aktar suċċessi u li tpaxxu lil daqstant nies. Jiena ħankol qed inqatta l-aħħar 10 minuti tiegħi magħkom wara din il-kwarta. Jean-Claude Mikallef jirringrazzja lil MAF Hairdressing għax-xar, Maison de la Beauté għal trattamenti ta' żbuħija u Sira Gazzo għal żraben u ħwejjeġ.